Kif nhar is-sibt li ġej jerġa' jiftaħ il-Parlament, il-Grupp Parlamentari tal-Partit Nazzjonalista qed jistieden lill-Prim Ministru Robert Abela sabiex immedjatament jibdew diskussjonijiet ħalli jintlaħaq bil dwar il-ħatra ta' Speaker biex tassew ikun indipendenti u imparzjali. Fis-qarrija l-Partit Nazzjonalista qal li ma jistax jippermetti li tirrepeti ruħha l-istess sitwazzjoni tal-leġislatura li għaddiet, għalhekk fiċ-ċirkostanzi ma jistax jaqbel man-nomina ta' Anġlu Farrugia bħala Speaker għat-tielet leġislatura. Il-Grupp Parlamentari tal-Partit Nazzjonalista qed iqis dawn iċ-ċirkostanzi bħala l-ewwel okkażjoni li fiha il-Prim Ministru Robert Abela jista' jwettaq bil-fatt l-istqarrija tiegħu li lest joffri lid tal-biberija lill-Oppożizzjoni. Intant il-ġurnata tal-ftuħ tal-Parlament nhar is-sibt li ġej se tibda b'qudiesa fil-Konkatedral ta' San Ġwan li mistiedna għaliha apparti d-deputati ikun hemm il-President, il-Prim Ministru, il-Kap tal-Oppożizzjoni Bernard Gregg kif ukoll bosta dinjitarji barranin. Wara l-iskrivan tal-Kamra Ray Scicluna jaqra l-proklama u jiddikjara l-Parlament miftuħ. Eżatt wara titressaq mozzjoni mill-Kap tal-Kamra Chris Fern biex jinħatar l-Speaker. Wara l-Speaker jissospendi l-Kamra u jsir diskors mill-President tar-Repubblika George Vella, diskors li jirrifletti il-viżjoni politika tal-Gvern għal 5 snin li ġejjin.